Fis-Siġġiewi l-ħadd filgħaxija twaqqaf il-grupp Talent Siġġiewi li se jkollu lan li jaqqad grupp li tella serati u jieħu sehem f'attivitajiet ta' talent li matulhom jinġabru fondi għad-Dar tal-Providenza. Is-serata tal-ħadd saret fondi li nataw mill-ħbieb u l-qraba ta' Anabel Vassallo bħala parti minn di Anabel Vassallo Youth Initiative li d-Dar tal-Providenza. F'Marzu li għadda kienu tqasmu fondi għal 6 proġetti mill-ħbieb u l-qraba ta' Anabel Vassallo bilan li tibqa' titfakkar il-ħidma tagħha fost iż-żgħażagħ u l-volontarjat f'raħal twelida s-Siġġiewi. U dan wara li kien twaqqaf ukoll kumitat biex jevalwa u jassisti fil-komunikazzjoni mal-għaqdiet Siġġiewin li kienu jinkludu l-Kunsill Lokali ta' Siġġiewi. Fis-serata s-Sindku ta' Siġġiewi Alessia Bsajla Żammit qalet li din l-inizjattiva tkattar il-promozzjoni tat-talent fis-Siġġiewi. Hija qalet li dan il-grupp se jkun qed jorganizza l-programm fuq il-palk ta' ewlenin tal-Kunsill Lokali, inkluż Festa Eneb u Pjazza Miliet li matulhom ukoll jinġabru fondi għad-Dar tal-Providenza. Il-ħabiba ta' Anabel Vassallo Carmen Manġon qalet li d-Dar tal-Providenza għandha post speċjali fil-qalb ta' Siġġiewin waqt li tkellmet fuq l-importanza tal-volontarjat li tat kontribuzzjoni fih anki Anabel. Id-direttur tad-Dar tal-Providenza Fader Martin Mikallef tkellem dwar l-effett pożittiv ta' Anabel fuq il-ħajja taż-żgħażagħ u l-volontarjat. Fis-serata twaqqaf di Anabel Vassallo Young Talent Award li għandu lan li jirrikonoxxi persuni jew gruppi tfal jew żgħażagħ li jkunu qed jużaw it-talent tagħhom għal ġid tal-komunità. Dan ingħata lill-Kunsill Lokali ta' Tfal tas-Siġġiewi lil Sam Farrugia, l-awtur tal-ktieb Sam and the Magic Tooth, lil qlieħ minnu jingħata l-Community Chest Fund u lil Brian Borch li speċjalizza fix-xogħol tal-arti tal-festi b'mod partikolari b'nadar, bandalori u pavaljuni u li permezz tat-talent tiegħu jagħti kontribuzzjoni bil-għaqdiet tal-festi inkluż għaqdiet tas-Siġġiewi.